Din il-ġimgħa fil-Parlament ittieħed vot fit-tieni qari fuq 4 bozzi ta' liġijiet li emendaw il-Kostituzzjoni dwar il-ħatra tal-President kif jiġu maħtura u mneħħija l-ġudikanti u dwar il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista diġà għamilha ċara li għalkemm l-abbozzi huma titjib fuq is-sitwazzjoni preżenti, xorta waħda fadal punt importanti li l-Oppożizzjoni qed tinsisti li għandhom jiġu inklużi. Fosthom li għall-ebda raġuni l-Prim Imħallef u l-President ma jiġu maħtura b'maġġoranza sempliċi tal-Parlament. L-Oppożizzjoni għandha wkoll riservi dwar il-proposta li l-Parlament ma jibqax parti mill-proċess ta' tneħħija tal-ġudikanti. Staqsejna lill-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis jekk il-Gvern u se jkunsidra l-emendi li qed tressaq l-Oppożizzjoni. M'hemmx dubju li l-Gvern se jibqa' miftuħ, il-Gvern jemmen fir-riformi, jemmen li l-kontenut huwa tajjeb huwa b'saħħtu, però il-bieb jibqa' dejjem miftuħ għal iktar konsultazzjoni. Il-Gvern kellu jippubblika u jikkonsulta dwar 6 abbozzi oħra li sal-lum għadhom ma ġewx ippubblikati u moddija lill-Oppożizzjoni minkejja li l-Gvern diġà għadda l-ewwel qari tagħhom fil-Parlament. Se jiġu ippubblikati fil-mument opportun, però meta se nitkellmu ovvjament mal-Oppożizzjoni jiena nifhem li l-qbil irid ikun mhux wieħed speċifiku però wieħed holistiku. Skont stqarrija li ħarġet l-Oppożizzjoni intqal li dawn kellhom jiġu ppubblikati madwar 3 ġimgħat ilu, però qed tgħidli fi żmien opportun għandek idea meta? Proċeduralment m'għandi l-ebda obbligu għaliex jien għamilt first reading mill-aspett tal-Parlament. M'hemmx l-ebda sorpriżi, jiġifieri se jkunu ppubblikati. Dawn l-emendi fil-Kostituzzjoni qed isiru konsegwenza tar-rapport tal-Kummissjoni Venezja u l-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li għandhom isiru f'pankett wieħed u mhux kif jaqbel lill-Gvern li jgħaddi l-ewwel fejn għandu bżonn il-vot tal-Oppożizzjoni u wara jirrombla minn fuq kulħadd. Fil-passat, Gvern Nazzjonalista għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna ħatar President mill-kamp politiku oppost dan fil-waqt li vvota favur il-ħatra tal-aħħar 2 presidenti li wkoll ġew min-naħa tal-Partit Laburista. Sissa, il-Gvern irid li jekk ma jkunx hemm qbil l-għażla finali terġa' taqa' għand il-Gvern. L-Oppożizzjoni stqarret li hija lesta li jekk dawn it-tibdiliet jiġu aċċettati u l-Gvern jippubblika l-abbozzi li fadalu jikkonsulta dwarhom fl-istadju tat-tielet qari, l-Oppożizzjoni tkun f'pożizzjoni li tivvota favur dawn l-emendi kostituzzjonali.